Sitien Port, l-isem li għażel li jibda jissejjaħ bih Andrea Portelli. Dan mhux sempliċement isem, Sitien għamel għażla oħra, dik li jilbes ħwejjeġ li kienu jintlibsu fis-seklu 18. Ma' TVM News huwa jirrakkonta li kollox beda minn meta kien imur attivitajiet marbuta mal-ilbies ta' dari. Tisma' m'hemm bżonn noqgħod nistenna għal 6 xhur oħra jew whatever, nisma' m'hemmx liġi li tgħidlek ma tistax tilbesek, jiġifieri ħan nilbesek u saret xi ħaġa ta' mhux kważi ta' kuljum. Verament kuntent u konfidenti nilbesek u stil li jesprimi l-personalità tiegħi. Jiena jekk it-tieni par jeans u flok ma nħossniex konfidenti, jisek qed qedni f'sitwazzjoni skomda kważi tista' tgħid. Sitien spjega li din il-moda tissejjaħ history bounding u hija popolari ferm barra minn xtutna. Madana kollu wera l-fema li Malta għadna maħniex lesti naċċettaw nies bħalu li jisfidaw il-konformi tas-soċjetà. Fil-fatt jistqar li kemm il-darba kien fil-konfront ta' insulti. Naħseb wis soċjetà omogenja, għandna wis minn dik il-konformità hawnhekk. Naħseb tiġi mill-fatt li aħna pajjiż żgħir allura nibżaw li xaħat jarana barra, forsi t-nam nibsin differenti, mbagħad rajt il-dak ta' li besek, kati pes. Jina u dil-ħagġa li kullħat irid isu jerfa' salibu. Xlaw darba li smajt xi tajra jew hekk ma nistax nifhem minn fejn tiġi dil-bżonn li vokalment taqlaħħa minn fuq l-istonku u tajjar il-xaħat dika xi ħaġa qatt ma nista' nifhem. Pero iva, meta nsifer, meta nkun barra ftit li xej, xi kultant jew jinjorawni n-nies kompletament li dik li nrid biex ngħidlek il-verità. Jew forsi xi kompliment l-emmulaw, ma vera ftit li xejn naqla dit-tip ta' negattività li nesperjenza hawnhekk hija ħasra. F'dan l-isfond huwa l-wissi li l-kull min irid isegwi din il-moda jew jesprimi ruħu b'mod differenti jaħsibha sew għax fi kliemu s-saħħa mentali tiġi l-ewwel qabel kollox. Jekk ma tħossokx konfidenti, jekk m'għandekx personalità u karattru sod, aħjar le. Taf kif għax naħseb saħħtek u s-saħħa mentali tiġi l-ewwel. M'hemm bżonn tkun tilaba ta' hero biex tagħmel punt. Jekk tħoss li m'intix lest, le. Però jekk inti taħseb li inti lest, jekk inti konfidenti biżżejjed, biex taqla ċertu kommenti u ma jaffettwawx, ngħid iva. Go for it, life, palma dejjem ngħidina bl-Ingliż, life is too short to wear t-shirts and jeans all the time, ħajja vera qasira, biex toqgħod tagħtikax ħajja jdok u x'aħseb dak. Konna ħasra. Vera peti ħafna. Sitien jgħid li għandu xewqa waħda, dik li jasal iż-żmien li jkun jista' jilbes b'dan il-mod fuq il-post tax-xogħol tiegħu, l-università. U appella li kull min għandu x-xewqa li jesprimi ruħu b'mod differenti jagħmilha jekk huwa preparat biss.